it-turisti li għażlu jqattaw l-ewwel tas-sena f'Malta biex jaħarbu mill-kesħa mhux se jkunu ddiżappuntati jekk kif bejn il-Ħadd u Tnejn l-ogħla temperatura se titla' sa 18-il grad. Jiġifieri grad aktar mill-medja għal dan iż-żmien tas-sena. Lejliet l-ewwel tas-sena t-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab bir-riħ ħafif u varjabbli. Ideali dawk li beħsiebhom jilqgħu l-2024 waqt iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali li jsiru fil-Belt Valletta jew inkella f'ċelebrazzjonijiet oħra mifruxa f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. L-ewwel jum tas-sena, jiġifieri nhar it-Tnejn 1 ta' Jannar, mistenni li jkun ukoll ikkaratterizzat minn temp ftit jew wisq imsaħħab bir-riħ ħafif minn nofsinhar il-beach li jsir punent mill-beach aktar tard matul il-jum. Matul il-lejl it-temperatura mistennija tinżel għal 11-il grad u anke jekk filgħaxija se jiffriska xi ftit, żgur li t-temperatura se tkun aktar komda minn dik tal-2014. Meta ftit qabel it-tokki ta' nofs il-lejl, it-temperatura kienet niżlet sa 2.8 gradi. Għal dawk li qed jippjanaw li jqattaw il-bqija tal-btajjel tal-miliet f'pajjiżna, l-ewwel jiem tas-sena mistennija jibqgħu karatterizzati minn temp ftit jew wisq imsaħħab iżda xott. Kemm fit-tieni u anke fit-tielet jum tas-sena, ir-riħ mistenni jitqawwa xi ftit u jsir ftit qawwi. Forza 4-5 mill-punent il-beach. Minkejja rieħu temp imsaħħab, it-temperatura mistennija tibqa' relattivament sħuna, bl-ogħla temperatura tvarja bejn 18-il grad u 20 grad, filwaqt li l-inqas temperatura tinżel għal 13-il grad.